Madwar 120 anzjan kienu sfurzati mill-gvern permezz tal-amministrazzjoni tal-Isptar Monte Carmeli li jintbagħtu taslima bħala parti minn skema ta' sħubija bejn il-gvern u l-privat. Il-kellim tal-oppożizzjoni għas-saħħa mentali Mario Gallia ressaq ilment uffiċjali għand l-Ombudsman dwar is-saħħa Charles Messina sabiex jinvestiga din ir-rilokazzjoni wara li rċieva diversi ilmenti mill-anzjani u l-familjari dwar dan. Huwa xjentifikament ippruvat li meta l-anzjani jiġu sfurzati jirrilokaw din iżżid l-inċidenza tal-konfużjoni, dillirju, il-fissazzjoni u l-mortalità. Dawn il-kundizzjonijiet jaffettwaw l-aktar lin-nies li jbagħtu mid-dimensja. Dawk il-pazjenti li jiġu rilokati regolarment għandhom aktar ċans li jgħaddu minn trauma u jċedu. Dawn l-anzjani kienu rikoverati fis-swali tal-ġerjatrija St. John Antid ġewwa l-Isptar Monte Carmeli għal dawn l-aħħar 9 snin b'sorveljanza medika matul il-ġurnata kollha minn tobba, infermiera u professjonisti fil-qasam. Dawn l-iswali kienu speċifikatament iddisinjati għal pazjenti anzjani bid-dimensja, magħmra bl-arja kkundizzjonata, spazji miftuħa u bitħa kbira wara li ġew konsultati fost l-aqwa esperti tad-dimensja mill-Università ta' Stirling. Għad ta' ħaddiema mal-anzjani f'dawn l-iswali ilmentaw dwar kif l-amministrazzjoni tal-isptar naqset ukoll milli tinfurmahom dwar il-mossa ħasabu wara kemm dawn kienu konsultati. Apparti l-ambjent ġdid, fir-residenza l-ġdida f'Taslima se jsibu staff kompletament ġdid li se tagħmilha aktar diffiċli għall-anzjani sabiex jidhraw.